Il-kumpanija rediscovered the world fiħdan Platinum International Malta match għandha rappresentanza f'pajjiżna. Ikkonfermat dan Mawa News l-Awtorità Maltija l-kompetizzjoni u l-affarijiet tal-konsumatur meta wieġbet sensiela ta' mistoqsijiet imbibgħuta minn dan l-istazzjoni. Dan fid-dawl ta' diversi allegazzjonijiet minn mijiet ta' klijenti li qed jgħidu li ngidmu eluf kbar ta' euro minn din il-kumpanija meta xtraw skema ta' timeshare taħt l-isem Escape from Malta. Huma qed jallegaw kif minkejja li eluf li ħalsu l-kumpanija monoraġ l-obbligi tagħha u nataw dokumenti foloz. L-uffiċċju għall-affarijiet tal-konsumatur għal li mit 23 ta' wissu l-hawn irċiva aktar minn 64% dwar dan il-każ. Dan apparti l-aktar minn 300 rapport li daħlu għand il-Pulizija. Dan l-uffiċċju għal kif mill-ilment li rċiva sa issa jidher li fil-klawsola tal-kuntratt hemm miktub biex każi bħal dawn jiġu solvuti quddiem l-arbitru. Madankollu dan mhuwiex possibbli hekk kif minnaħa tal-kumpanija Platinum International Malta ħadd ma jista' jidher u għalhekk lanqas l-uffiċċju tal-konsumatur ma jista' jilħaq rikonċiljazzjoni bejn il-partijiet. L-uffiċċju għall-konsumatur għal ukoll bħalissa dejja koordinazzjoni u ħidma bejn il-Pulizija u l-Awtorità Maltija t-Turizmu biex tinstab possibilità ta' azzjoni li tista' tittieħed. L-istess uffiċċju għal kif se jqaj servi ta' punt ta' kuntatt tal-klijenti dwar dal-allegat każ u se jipprovdi l-informazzjoni kollha meħtieġa lil l-awtoritajiet konċernati. Kelliema l-Awtorità Maltija t-Turizmu konfermat kif għaddeja ħidma mal-Awtorità għall-affarijiet tal-konsumatur anke jekk it-tip ta' kontratti ma jgħux taħt ir-responsabilità tal-Awtorità Maltija tat-Turizmu. Intant sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija b'rabta ma' dan il-każ qalu li r-rapporti għadhom deħlin għand il-Pulizija fejn dan il-każ qed jiġi trattat bħala wieħed ta' allegat frodi u misappropriazzjoni ta' flus.